L-operaturi turistiċi m'għandhomx ikollhom iġġorru problemi li ġab fuqhom l-aġir irresponsabbli tal-Prim Ministru Robert Abela meta kien tal-impressjoni li l-imxija tal-COVID-19 kienet għaddiet. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa li kellu mal-MHRA fejn ġew diskussi l-isfidi li qed jesperjenza s-settur minħabba l-pandemija tal-COVID-19 u l-bżonn li bħala pajjiż niġbdu ħabel wieħed għall-ġid tal-poplu kollu. Il-President tal-MHRA Tony Zara min-naħa tiegħu qal li s-sitwazzjoni li għandna fit-turiżmu hija waħda diżastruża u għalhekk irridu naraw kif se jiġi salvat dan is-settur. Spjega li meta ingħalaq l-ajruport id-dħul niżel għal żero u reġa' ftit tar-ruħ meta nfetaħ l-ajruport. Iżda minn wissu iż-żmien li reġa' beda jkollna ammonti kbar ta' każi ġodda, is-sitwazzjoni reġa' tmarret għall-agħar. Andrew Aġus Muscat, il-kap eżekuttiv tal-MHRA, ippreżenta dokument lill-kap tal-Partit Nazzjonalista li fih ingħatat ħarsa ġenerali lejn is-sitwazzjoni sabiex wieħed jifhem dan is-settur kif qed jintlaqat mill-pandemija. Dokument li jinkludi wkoll idejat ta' x'jista' jsir sabiex dan is-settur jibda jirpilja. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sar li huwa ta' importanza li l-Partit Nazzjonalista jiltaqa' sabiex jifhem u jisma' kif kull stakeholder qed jintlaqat mis-sitwazzjoni tal-pandemija sabiex jikkontribwixxi u jagħti l-idejat tiegħu. Bernard Grech qal li huwa preokkupat bil-fatt li f'pajjiżna mhux qed jiġu turisti u għalhekk flimkien irridu naraw x'nagħmlu sabiex mill-ġdid nerġgħu nattiraw lit-turisti lejn pajjiżna. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li kulħadd jagħmel il-parti tiegħu ħalli dan is-settur jerġa' jqum fuq saqajh. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u l-kelliem għall-isfidi fit-turiżmu Robert Arrigo, il-kelliem għall-industrija tal-catering u d-divertiment Hemm, il-President tas-Solidarjetà ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo u Julian Gallia, membru tal-Forum tal-SMEs tal-Partit Nazzjonalista.